Bokka, ħaddum tipposa. Ejja, ħanibdew. U nilqawkom lura l-podcast ieħor. Bokka, x'taħseb? Kaxkarna l-ħames wieħed. Ħames episod. Ejja, ġifieri għaddejjin. Illum għandna leġend ieħor magħna, tajjeb. Naħseb li ra kollox f'ħajtu qed li s'issa. Ra l-industrija tal-muturi tinbidel ma' żmien. Eżatt. Nemmen li kien wieħed mill-pionieri tajjeb li beda din l-industrija u beda s-suq wieħed minn dawk li bdew is-suq ukoll li llum qegħdin fih. Eżatt. Inserta wkoll il-Bostana. Tajjeb. Jiġifieri nhar it-tnejn ma nafx mhux nhar it-tnejn, għada ma nafux hekk ma nitlux xogħol aħna. Dik irridu naraw. Oqgħod attent Bokka. Esattament. Nilqgħu magħna lil Gordy. Hello, nsellmilkom. U hawnhekk ġibt miegħi karta safra u karta ħamra. Ħalli għal kull ħaġa li idejquni, jista' jew tkun mild ħatkun safra, jekk ħanaraw kemm ħajjeħdu minn dawn il-karti. Oqgħodu attenti jiġifieri. Jiena lija tajjeb, żomm il-ħamra fuq top. Ħobor biss ħadratu. Ma nafx. Jew inkella ġimma paga. Dik dejjem. Anke jekk kun xi ħaġa żgħira venjali hekk il-minimum ġimma paga. Biex inti tkun taf. Xer id-dieħed la paga. Ħanersaq li għal-Marka xil-pukka jgħod jirrabja miejera. Isma, għawek ħanikxef il-pukka mill-ewel. Faqqa. Il-pukka ħanejdlek, onestament, kien naqa xettiku, Vera ridna nibdew il-podcast l-ewel ħalli ngħidu isma' li mixjin, kien naqa xettiku xin għalli isma' l-bus sostetlu aħna. Taf inti mhux qegħdin xogħol u nibdew. Nżaħħalha kien ħejja il-ħamra. Jesu beda jibża naqra. Forse ma nistax ikkeċċilkom, però għada fil-ħodu, issib il-notis. Lele, xkonna għala statisti kif kan nitkellem ma nkunx komdu li setlu. Kien naqa xettiku. Għatlu Tistgħu tfaqqgħu l-lum li tridu. Tajjeb. Mela Isma' qabel nibdew. Nirringrazzjaw l-sponsors. Iva, mela nibdew l-sponsors. U l-ewwel wieħed tajjeb ibda bih. Nibdew bil-forsi du ngħidu l-ewwel wieħed illum. Gordy's Moto Center li jipprovdilna l-post fejn nirrekordjaw il-podcast tagħna. Sign World li jieħu ħsieb is-signs għandna dik il-logo fejn Gordon hekk cool tajjeb. Minn hawnhekk. Dejjem. Plati effelli tuna naqra x'nieklu, sewwa wara ġurnata xogħol għax aħna wara xogħol nirrikordjaw ikonna naqra x'nieklu. Naqra. Ifhimni, għal ma minn nies, Sabrina, Silvana, da bonħas minna naqlik. Isma' u llum żvantaġġati. Tajjeb, għalija biżejjed. Għax hawn Gordon ħajħdu kollu, ġifieri il-redimer ħajkolli fadal. Naqra dawk sticks. Homemade Malta għal 3D printed coasters tajjeb. Tajjeb. U Dana? għadu xektar, Inti Kulħadd biżi Ma għaddej bizi għajdu jġibinna ktar affarijiet, Tinsiex il-boost, għax da dejjem irid il-boost. Irid il-logo tagħna. Dejjem il-boost irid. Oħra u naqtaw. Mhux tiegħek irid boost le. Wieħed ħajja minna taċ, mhux ħajħu spazju. Life size. One is to one. Tibżax, ħankopli jira. Design Factory li ħadem naħsib għal-ħwejjeġ, magijiet, stickers u tal-paċenzja li ħa dejjem bik, tajjeb. Għax nifittaħ nek jien. Tajjeb. Thank you, Nick. U ħajjibqa jiffittaħ, nik biex konta. Kan dibson makna għal-oħra issa. Ma issa nċemmu. 717 li l-lum. Iftakart, l-lum ftakar. Ħana dik għalfej ftakart, kurra. Għax jettalak skrafi minn, Uġbjera. Skrafi l-lum. Ma jena jgħidulhom li l-lum għamurni xanti 717. Liex, dak jieġi ma relax issa miskin. Għed bil-lif. Ejjen sibtu biex jimpressjona l-ewwel tas-sena. Fil-li tara hekk u mbagħad l-ewwel tas-sena jkun. Ma jkunx irid, ma jkunx jara naqrek. Pero għandu ġimgħa relax, allura. Holidays wara l-festi u Daniel ħajqret, Sejja, memx tagħmel, korros memx tagħmel. Sanġibuh mill-holiday. Le.
Ma' Malta, jessess. Isma, stajtu għattulin u koll, u ftit make-up u għek is-soltu, dejjem kull fil-ħodu namlu ftit make-up biex nidher tajjeb, dawn l-affarijiet tridu taħsbu fihom ta' Għal-make-up ġeneralment konna redin. Però l-aħħar darba li provi għamil li make-up mort darbajn waħda. black eye. Bit-tixju ħassejtu jimsaħli il-warrani ta' jnejja. Ġifiri jisma, ta' jnejja. U l-aħħar, last but not least, Ejġik dejjem ninsanajt. il-Sergio Gowen fan tajjeb li s-sapporti għana u koll. Biex iżomna imqajmin. Mela. Għal-min forsi ma jkunx laqat ħafna mal-lejn. Ġebusi aħna. Ġebusi aħna. Thank you, Sergio. Grazzi. Ġibri tnejn oħra, please. Għanna ħafna. Mela, isma Gordon bħala guest ma naħsibx li għandu bżonn introduzzjoni, ta' finti, pero l-lum ħaniprofaw mija u peress li maħni xogħol naqbżu naqra dik il-linja. Mela, ma issa Karta safrew daqshekk, vesta. Pero isma, id-domanda li nsaqsi s-soltu jiena għal min ma jafekx għanamlu hekk minu Gordon. Għaxu ju pieċir jizzatta ta' ftit televizjilla, ftit TikTok u ftit social media, allura supposta fuq. Mela. Anyway, me fejn tridu nibdew? Tista tibda mill-oriġin. Mill-ewwel bikja ta' ħajti. Naħseb tufarek. Plus li għanna bżon xi 50 sena oħra. Podcast tajjeb ma insomma. Mela, imwielet il-Kanada u kieku għaw xi tfajla sabiħa from Canada jiena minn Toronto, ok? Sa 6 snin kont il-Kanada, trabbejt Għawdex u l-aħħar 27 sena Malta. Xrajt iċ-ċittadinanza ħajjina bl-ħar. Alright, Issa sirt Malti daqskom. Ġibu li l-ID card, ħadd indonaw li tiegħi qiegħda bħal tagħkom eżatt. Xu tiġġeq proset. Emme. Mux ħanajt Taw deċi tkun allura. Tawdex kun bil-ġi. Bil-ġi tkun? Bil-ġi, mela, ġi. Imma xorta għadnejt li jena, ċetaj ġviri. Mela. Minn jgħid minn fejn inti. Canadian Godston. Kieku taf kem smajt, taf xajdu, għaw ċetajja baħar waħseb ħazin. Kull-jum, jizniet nieħu toast. Normali. Kurzita, għaw ċe ħazin, xtamillu mela? Jekk tajjeb Għax bad maħzina jitfalli. Għalek għet nżaqsija. Naħseb ħajkollok taqta redina. U jekk xismu anka li l-kanarġi. Min wara l-kwinta l-axħa xorta. Ġemma paga. Isma, l-lum naf li soltu isma tiħu notes, t-studja għalli kollox l-informazzjoni li taħt dawk li jett segwuk t-tijelom tajba kif suppost. Pero l-lum ma tajnik t-studja. Eżat, tajjeb. Mela, l-ormutur li kelle, Gordon. Lala, taf kemm ilu? Kienu għadhom fi żmien tal-Flintstones. Mela, l-ewwel mutur Honda C70. C70, all right. Honda C70. Dak iż-żmien bħal kulħadd naħseb kellu tal-fardal. Ija, naħseb jixraħ il-bużnannu. All right. Għax tant li kellu żmien kien biċċa imbarazz, imma bih bdejt. U thanks to tiegħu li bdejt il-business tiegħi, thanks ta' il-Honda 70. Għaxi ximma, xini raġuni? Mela, l-ewwel net missieri taf gaj u kien jgħidli jekk tħares lej mutur naqsmek. L-istess situazzjoni. U vera kien jaqsamni. Anyway, ta' 18 sena konvinċejtu li nixxi biċċa mutur u sabuli u imbagħad. 70 lira Maltini. Imma sħabi fejn kon naħdem għax kon naħdem ma' kumpanija, kollha kellhom muturi ġodda. Min Bob, min Yamaha 80, min Honda 70 ġdid f'Jamant. Jien stħajt immur bil-Honda. Anyway, to cut long story short, għat nafx nagħmel, inżarmaħ biċċiet, għaxxartlu zeba, dobbajt niftakar kompressur minn għanziju, spray gun minn għanziju ieħor, u provajt nizzattat kif naf nagħmel jiena, u dan żbaħtu niftakar il-magna tant kemm impolixxajta, ġibti sa borma. Ikkopjajt l-stickers tal-mutur il-modern, Econo Power, Honda C70 qatt naqtaħom bl-imqas, ma ġibtu. Inġabar, eżatt kif ħariġtu kien hemm xi ħadd mill-villaġġ tiegħi stess mill-Arb
U għalli, Gordon, ħantik 170 tiegħu. Għatlu ħudu. U xrajti u Honda 70 u għarġajt għamiltlu l-istess. U għek beda l-biznis, allora. Ek beda l-biznis. Tini wieħed imbagħad fajtlu for sale fuq il-bankina ta' Missieri. L-Ar Bawdex. Tajjeb. Isma, l-spunt minn hemm kien, isma l-lum għadhom kif taqbatejt, requested daw il-moturi, però motur perikolus għallum il-ġurnata. Jek tikkomparaħ mal-moturi l-ġodda, Malta kizmin ma kienx perikolus. U l-ewwel net ma kien hemm xi traffiku tal-lum. Allura, toro, insomma, ma kienux tajbin ta' iġili kont tidħol ġo ħofra u toħroġ jumejn wara. Ma kienx sejf għax ma Le, isma. Għamel kollox kontra li suppost jagħmel. Mela tafas il-break ta' qudiem, suppost il-mutur jodos. Dan kien jola u jitlaq lejn. Allura inti trid taħsiblu. Isma, huwa motur ikoniku. Aħjar li, isma minni. Ma tmux titħajja. Jekk is-suq m'għandek sikka, right? Għax jitħajja, ma tkun irrid wieħed, saħjeb. Ma zot wieħed. L'antiki, mhux hekk. U laqas il-ġoddat ma zot, il-għawil xisimu ma għawil super cup għat ma zot. Alright, imma dak iktar user-friendly il-ġurnata, ejja. Xorta l-garetti għaw jgħidu, mux jgħidu, jgħerfu ħafna li ma tas-C70? Tas-Super Cup. Jgħerfu xnaħnis. Tas-C70. Mela, biex s-sipinju trid biex ittieħ il-first kollox bil-lar u bil-kontra ma insomma. Ma iktar straightforward illum il-ġurnata. U l-ar ħaġa li kellu saħħa biżejjed li ġalek ħataqbes karozza ta' salsa t-tiqatet tagħhom. U daqsek. Imma mbagħad iddum għaddej u jkollok tħares lejn il-karozza. U jagħmel li sorry, ħajkelli nerġa' mbagħad terġa' tiġini l-kuraġġ u ngħid naħseb issa qabad jiġri. U nerġa' nasal għattili darba. U ma jagħmilix. Daqsek. Ara, immaġna għax-xogħol kien ikolli nieħu l-lunch miegħi għax tant kemm kont indum itini l-ġuħ. On the way. U nieqaf il-ġebu jkolli nieħu biċċa u terbos kafe. Kuku mux minn għawd ix nekli mill-ħamruna ġebu. Ħajjerġa jaqbad il-pukka fuq il-lokalitajiet. Ġam iġġielet int. Ma taslima. Ma taslima. Gżira. Gżira, issa anka mal-ħamrun. U l-ar. U koll. L-ar. kolla. Mela għawda xaq taħħa jent u koll. Kolla kontra l-pukka. Musib isma biex nejdilkom il-pukka mill-fgura. Le, minix mill-fgura, għabi. Laqqas. Mill-belt. Mill-belt. Mela ħajum brawku koll. Jini għad sejfa unek Redeemer. Għavolja mill-belt daw kolla flis. Pero l-pukka rridu naqtaw ilu di, għet jikkommentaw fuq lokalitajiet. Uħħa mal-laġnu dak mux tajjeb. ċajkoll inti jelek. Għandik bula. Fisem il-nis. Fisem il-nis. Daqsik. 1 point. Mela. Kif semmejna il-C70? Ma għallinix naħdem l-istoria, xaħna waqfna fil-C70. Fiera. No, naqra. Mela, wara l-bdejt inbih xi motor minn fuq il-bankina ta' Missieri. 18 qed ngħidu? 18 years? 18 years. Missieri daħaq bija, ara, fetaħ dealer ġdid. Dealer mhux ta' drogi, tal-motur. L-arb. Anyway, bdejt inbih, għawdex ma' bajċ insib, kont insib ilu l-advertising minn irtibih motur kien kolħat jagħmel mhux fuq social media, ma kienx il-gazzetta nhar taħat, is-Sunday Times. U tħallas xi ħaġa. Filgħodu kif toħroġ u nibda nfittex inċemplilhom għaw Malta. U kont niġi bil-bass għaw Malta, min jaf kemm ġejt bil-bass, nixtrieħ u nsuq lura lejn Għawdex. Wara dak imbagħad armajt van station wagon bil-karru jidħol ġol-van bejnietna. Għax biex ma ħallax tal-karru. Biex fuq il-vapur nieħu l-karru bxejn, niġi Malta, kif nasal Malta nħorġu minn ġol-van, kien kont intawlu, kien għalta posta extendable, u nimliħ bil-moturi. Ma dak laqs kien biżejjed,
Tiftakru iż-żmien tal-internet li biex taqbad fis-setta ta' flaxija? Di żejrek. Li kien jagħmel tulululu. ċaħġek. U eżatt kif naqbad xi ħadd ħajaqbad lit-telefon. Niftakru Dak kif isser li nikbru, bija. 47. U jiena kont infittex, intkom kontu tfittxu West Probably Girls. Jien moturi mill-Ġapan, fetti li rrid immur il-Ġapan, mort labt il-flus il-missieri, għalli xintik flus, għalli le. Mort żewġ banek u ma tawnix. It-tielet bank, propi kien hemm wieħed tal-mużew, għalli x'qed tagħmel, għatlux nixtieq nieħolhom biex imur il-Ġapan, għalli għada fit-8 ejja il-Lombard Bank. U fil-fatt għadni b'rispett naħdem magħhom sal-lum. U mort niftakar kif tlajt fejn il-manager għalli xi trid. Għatlu, xirrit nieħolhom, għalli għandek xi ħaġa fuq ix? Għaskont naf li trid tagħmel tajjeb xi ħaġa. Mhux Naħseb ħagrazza mi għalli kemm trid. Jess, ħajt ngħidlu 10,000 Maltin. Dak iż-żmien. Għamil ftitek? Għalli ħantik 20. Estra. Eżatt. U tlaqt lejn il-Ġapan b'20,000 Maltin dak iż-żmien. Istja. Wara xi jumejn biex nasal il-Ġapan, kif wasalt il-Ġapan, hemmhekk hija spazju differenti. Il-Ġapan huwa l-uniku post fid-dinja li m'għandux jaqsam mal-kumplament. Anyway. Minti kellek il-kuntatti diġà mal-Ġapan? Eżatt, kont nibgħat. Kont tikkellek Red Baron, kont li kontatti, insomma. Anyway. U kif jumejn biex nasal, u wasalt l-airport, ħadd ma jitkellem bl-Ingliż. Għax m'għandhomx għalfejn. Anzi, sibt rajtu wieħed għad dan jidher bil-bagalja bis-sutet dan. Mort għatlu jien irid immur naqbad il-bass għal dan il-post. Għalli għatal it-tikitu, għalli issa, eżempju, fit-8, imma fit-8 bom, mux fit-8 minuta, għax bil-klim bil-Ġappuniż. Ma tifhem xejn, xejn. Għalli irkeb dik il-bass. U hemmhekk jekk fit-8. Anyway, irkeb dik il-bass, setat kienet għal-ħalorulu, imma ċertat. Hint, Redimer, hint zaħir, tajjeb. Fit-8. Id-disa. Kelli. Red, ma red. Għattoħra. Ma milċej, ma lajta. Tara? Issa minister u moturi Ġappuniżi mhux ħajoġbu. Anyway, ġidan il-Ġappuniż u l-ewwel ħaġa li qalli, where is your dad? Kont nider għadni tifel. Le, għatlu jiena Gordon, għatlu jien kont niktibla, għalli aħna ma nagħmlux business ma' tfal. Għatlu ma, il-Pelikjani, għatlu at least, ħudni sal-lokanda. Gerger tnejn għalli ħaniħduk il-lokanda. U kif jgħidu, il-kolħat tista' tagħmel flajnejn, kolħat jieħu pjaċir jitħaq u daħħaq toftit u grazzi għamil. U rnexxieli nixtri l-muturi. U fil-fatt mbagħad minn hemmhekk tlajt 18-il darba l-Ġapan. Ġej u sejjer. Ma kellix flus nistenna x-xogħol jasal. Imbiju kollha fuq ritratti dak iż-żmien. Okay? Deposit minn għand kulħadd ġimgħa wara kont imbieħ il-container kollu meta niġi lura Malta. Imma kelli xogħol tajjeb, kon nagħmel ġimgħa innaddafhom il-muturi, nisraq minn muturi oħra biex il-muturi tiegħi dejjem. Kon nagħmelhom jisom Christmas. Anyway, u hekk bdiet il-business tiegħi. Imbagħad jien għawdex kont, imbagħad rid niġi Malta. U niftakar missier qalli xa tiftaħ Malta. Qalli ħajjek luk. Mela inti kapaċi biex tagħmel business. Għatlu Malta rrid imur, għatlu rrid imur ġol Alba. U ġa Valley Road, issa Valley Road ma baqax daqshekk dealers, ilu kienet kollha dealers tal-muturi u karozzi. U jiena ġa nofshom. Kemm għandu rasu ibsa. Isma, determinazzjoni. Issa jew għax forsi kont rid nuri li jiena kapaċi. Mhux hekk sa. Jew kont miġnu. Forsi imma dak tkun business il-mentalità, moħħok business minded ta' jkun ġa. Għax għaw minnu fukat, għandi tal-familja għandi bniedem mustja, kull ma jara jiprofa jagħmlu flus. Imma business minded ġifieri jaħseb iktar minn moħħ normali qudiem. Forsi nbiħlilkom. Għal-dama. Isma għandi xi prezz. Għalli issa tkun.
Isma, domanda ħafifa. L-ewwel żball jew ħanejdu hekk ċuċata, l-ewwel ċuċata li jagħmel b'mutur. Ma dawk hemm ħafna ta' dawk. Waħda li ma tinsaqat mela. Jekk trid tiktibhom kollha 12 volum tikteb. Issa, mhux ħajtikom idejat ħżiena, però ma nafx waħda li tiftakar li tgħid din ommi ma. Naħseb niftakar kont nieħu sem fil-fiera tan-naxxar. Mela, fil-fiera tan-naxxar kelli 4 muturi kollox ta'. Però niftakar li kienet niftakar il-ħin eżatt l-10 neqsin kwart u hemm vapur fl-10. Irrid nilħaq dak il-vapur, bat li scooter u tlaqt indemonjat. Li qed ngħidlek jiena laqgħet bi sports bike ma kont ilħaq. Nieżel in-niżla tal-mellieħa xiġi taċ-ċirkewa. Fin-nofs tat-triq. Sibt 3 ħofriet wara xulxin u dawn l-scooters dak iż-żmien kienu għadhom 250 gas down 120 km. Hekk ħanlaqgħa t-ticket jew le. Isma' speed nazzjonali huwa 80. Tajjeb 80. Ħaniktab waħda. Illa tħossni di odd one out issa. Issa tu waħda. Niżilni. Sinek twil. Daqsek. Waħda. Kurra. Daqsek. Mela, din il-suspension u din ma felax għamel tum u jiena u lejt. Imma ma stajċ nieqaf. Issja. Minix daqshekk devot, imma vera tlabt darbtejn, nitkaxkar u nitlob Madonna waqafni. Nasib il-Madonna u koll għalqet għajnej. Ma rridx ħares. X'nara. Weġġati u koll. Brax kull parti ta' ġismi u tajjart kollox. Għamil ġemma jgħidu li Josephine, għax tajjart kollox. Kollox tajjart. Il-helmet olid, brush, fingerprints, ma kelli nagħmel new identity. Għax tajjartu. Immaġina, darbu mhux telli tqatta, telli ħareġ id-dem minn ġatt wiefer kollha. Mela, hawnhekk biċċa nieqsa li l-lum għattejta bit-tatus. Anka t-tatus kellu problema. Ma kellux fejn ġol-ħofer. 1, 2, 3. U l-scooter għarremi. Għamiltu cross-section, ma bidix ismu, ma tant kem grandjajtu minn nofs, sajt fajtu ġem mużew, cross-section. Eżatt, jaraw magna kif taħdem work. Pero, tafx differenza li xin kull kaxkira li ħad ħajti, jina dejjem ngħid Madonna is li nerġa' nkun kapaċi nsuq mutur. Għaw minn mat kaxkira. Ek dejna ngħidu dik il-podcast Mazzi, edna li ħafna minn nies jieħdu dik id-dirsa u sekk tajt qalbek. Trid terġa' titqisma'. Jiena basta nkun kapaċi nerġa' nsuq mutur. Dak huwa Jiena naħseb li naf insuq il-mutur iktar mill naf nimxi, iktar nħossni konfidenti insuq il-mutur mill-li nimxi. Dik importanti, li tqum mill-ewwel. Nkella tuħu dik id-dirsa. Terġ tibda mill-ewwel jien l-aħħar waħed li kelli kontattilkom li spiċċa ġurbonetta wieħed, la da ġej terġet il-mutur. Għax hekk taqta. Ħassejtek xi roadrunner jew bajdiel. Le. Kont fis-stop sign, wieħed anzjan miskin għalli ma ranix kelli Vespa ħadra. Però għandu naqra raġun. Għandu naqra raġun. Ma rakx, forsi kontier. Mill-bonnet ma rakx. Antika kiet. Għalek. Ġovija, ġo stop sign, ovvijament spiċċet fuq il-bonnet tiegħu. Min xu. Jien kikun ġor Bandier. Issamlu lek waħda. Perfett. Gordon, ma nsemmu smijiet ovvjament, u forsi mhux ħad tiftakar l-isem, però l-ar sitwazzjoni li kellek ma' klient. Stejjer u sitwazzjonijiet ikun hemm ħafna. Imma xi ħaġa li tgħid isma' din ħan insieqa. Jenni 33 sena, Ġifieri kien hemm. Il-business kien hemm, però naħseb li naf. Naf li ma l-iktar li baqgħet ġa moħħi. Mux l-ar klient, l-iktar klient miġnun. Għax kien dejjem iġib requests tal-imġiel. U niftakkar kienet iħallas il-mutur bil-pagament, kull xar jiġi,
u naħseb kellu xi xahar daqsxejn tajt mill-flus. Anyway, kont waħdi fl-office tisfel minn flok Tony, daħal jekk ħares hekk qisu jidher mifxul, kelli l-bib miftuħ. Qal huwa rajh, issa hemmhekk tal-ħeġġieġ l-office kollu qisu isni kont goldfish. Ħareġ l-akwarju hemmhekk. Ħareġ pistola, jienet. Daqsek, kellhom Idejja kienu diġà tilajn. Għalli, isma', jien m'għandix biex inħallas il-pagament, però ħantik din nara pistola. Inti taħseb n-nejbi, qed jgħidli li għalli, ta' vera, ħareġ il-bullets. U għedi da. Le, ma jimportax, tini xar tiħel, daħlom nem. Le, dak jisvizjet mill-pagament bida jgħidli. Le, għodu. Ejwa. La. Grafi dik kienet. Kelli klienti uħor, danna separ. Isma, ħan waqfek sekonda, pero jena xħin qaħal bdejt ġanu l-ideja bezzani Gordon mux tal-pistola. Għax kienet iħxaba jħollu da. Kienet le, ma nafux. Le, naf il-Gordon. Ġveri. Erba damata u ta' tetus mawċi. Imma bil-make-up. Sorry, waqaftek. U kien hemm moħra. Ieħor naħsepar. Ħażin. Ġie u jitkellem minn dawk l-ħna kien jidher tough guy. U mhux erba' damat kellu. Wiċċu kien mimli. Kienet jikti. Għalli naf li kont miżewweġ u s-separajt għalli nuqtollok il-mara. Klienti jgħid. X'noqtoll il-mara? Mur il-barra. Għalli jekk ħadħodlok flus għalli. Għadlu itla il-barra. ħabiba tiegħi, mela l-affarietek. Ġivi joqtolok il-mara biex lilek Ejwa, għalli mhux bċita. Mela. Gravi. Jista' jkun gravi iktar Le. Jiġifieri jekk qed tismani Lexi jien frankajtlek ħadd. Illussa. Tajba. Għax dak għalim mux kan uqt nobbrox u nisprejja xi 70 għal 70 euro. Le, kien se 10,000. The real job. Daħi kolli niktab ismi fuq il-ħabba. Bokun. Isma, Gordon qed jirbaħ. Ma vera grafi dan. Jeżistu dan. Madonna. Ma nafx jekk għadek issib, ma dak issib dak tip ta' Ma nekkommentax. Sib, konna klienti aħna. Fimni. Tajdaw bis-seri. Imsew għal-bicċa, imma diki il-bicċa ta' xogħol ta' finti. Pero ma jiġrux. Boring il-bicċa u Ma jkollokx tirreporta. Kun boring. Immaġina aħna kieku din nixorbu l-whisky kemm ħanitku iktar. Issa xin nitfu l-kamera. Kif rajt l-industrija timbidel f'daw il-50 sena? Inti tiġinni li għandi 120 sena. Slittena jena. Mekkelin, il-bicċa. Maħġ pieċir bija. Isma, ħanaqbes maqra li ħjera tajjeb. Vera għandu żmien, għandu ma nafx tgħidu xkora żmien, pero. Attent. Pero. Tajtek. Pero. Dik maħniex ħanaħ. Pero. Jenu inti. Tinstema naqrek tajjeb u jimmislu ta' mandiġ bħalek, pero għadu mazza. Għadu solid, tajjeb. Bil-fors. Jiena nagħmel training minn filgħodu sa flaxija l-ġemma kollha. Niġri wara l-ħaddiema tiegħi.
Għalek nżom fit. Għalhekk inżomm fit. Ok? Insawwatom. Insawwatna. Ok? Eżatt, Bissi, inti għom bissi. Ma nafx illa. Warajju. Ma nafx illa, lejna li għarri di, inti waħda safra hekk. Għajjini, għajjini. Ħajkun il-teħtlieta. Red, u red. Daqsik. Għawis red, għawis Pero red. ħajkun il-dawara. Isma, kif edna, izmin emmiet, pero jena niftakru ta' kull birthday jaqsam kejk tiegħu u ta' ħaddieħor. Jien ħalli għandu xi 120 sena. Kif jasem din ma fimtix jiena fuq. Ma fimtix. Kom nista ċajt. Iżid ta' żmien tal-lum. Qabel X'ismu ta' jien 47 ta' għandi. Għalli, kodu bħala kompliment. Ejja, vera. Għalajlek għaliex. Għax kullħat kien iġib kejk. Illum ma dekx tara kejk wieħed. Jien ma nafx x'tagħmlu bih, però intkom suppost tal-verdi jġibu kejk. Ok? U naqsmu jiena. Pero bil-jien naf U fil-birthday tiegħi darba xa tagħmel kollaġ. Bir-ritratti kollha tal-kejks kollha Inti tridkom. Għalek għalfejn mux għat ġib kejk. Issa, s-saf tal għandek għammelin. X'nu? S-saf li għandek għammelin. Naqtalhom ġimma kollha. Redi, mela ħna ma ġibux kejk. Issa jkollkom tibdew ġibu xaġġa tad-dieta. qed niftakar il-Redimer kellu l-birthday ftit ilu ma ġabx kejk. Mhux vera, għalhekk qed tajt. Għalhekk mela. Għalek s-sejn taqt il-bedi. Mela. Inti xi trid iġiblek? Isa, tistgħu tordu. Profiterol sejja, ġib profiterol, sa ma jkunx kejk, tajjeb. Neħdu waħda żgħira hekk. Tajjeb. Mela. Ġiba għolt, ġiba għolt. Jien gator rrid. Le, intom it-tnejn. Xalata tagħmlu, mela 100%. Nibdew niklu l-gato, inti minn tarfi jien minn tarfi. Kanka cappuccino, nibdew nistqu aħna, tqol li cappuccino. Minar ħalib imma, jeb jew ħalib tal-ross, soja. Issa tal-kokonat. Issa kokonat. Mal-kokonat l-betta, mal-kokonat. Sek, dak it Tinsib, tinsib. Morti u pizza minar mozzarella minar salsa xejn. Barista da, Orret, orret. Tal-kokonat. Orret, ħanemluk. Illum ma nafx fejn wasalna. Fi żmieni konna ħalib dirett minn mal. Ma zejza. Mela. Dirett għal ġottazza. Ma sirna, għax issa bisna di. Weja, zvijena naqra ma importax. Minu. Lactose intolerant, u minu celiac, u minu. Wis, qabel naqstar dan nejk. Kienaw, pero ma kienu kienu like real men, il-cappuccino ħudu, but aħra taħtek, bħemx taħmel, imma. Jien naħseb il-ikel disastru. U koll, hemm ħafna affarijiet fih. Tiġi ġiġġektati. Kollox artificiali l-lum. Tara t-ġiġ ġol frizzati, ġol frizza, ikunu ekka. Eżatt, jolla, Pompjati. Eżatt. Jisom ilhom jieħdu l-steroids ħajjithom. U jkollhom 3 years and 3 days. Ikunu. Anka tmur ġo supermarkets, it-tuffiħ jisu ħarġ minn ġobittura. Mux kollu. U ma jemmu fax, jgħamil ċarem. Għalek, u għet imbat, wax qabel kien jiklu minestri, brodi, u dal kolla saħħa. Mela, għankomplu, mela. Dal-podcast hu fuq mux fuq l-ikel. Pero l-ikel dejjem jidħol ukoll tajjeb, speċjalment isma' magħna. Speċjalment int, anzi l-lum mux tidilek xi zokla. Għax għandi flok uħra minn taħt, qed jissikka għalek il-panċiera. Isma' semmejna żmien, eċetera, u xkora żmien. Ġenerazzjoni old school u l-ġenerazzjoni tal-lum, moderna. X'taħseb x'imbidel x'mar tajjeb u x'mar forsi morna naqra lura. Il-ġenerazzjoni ta' żmieni jungle. Meta ngħidilkom jungle. Immaġina, jien mort għall-liċenzja tal-mutur insuq il-mutur. Alright. Nisimgħuha. Nien għalli, jien bleżatt immissjajt. Jien mhux tiegħi, imma. U l-eżami għaddejtu li mur dur dawra mal-blok. U sa ximdejt mur ndur dawra mal-blok. Kienet jitkellem ma' xi ħadd ieħor u niftakar bdejt nissow u għamilli kara.
Baqa jitkellem jew u għamilli Għaddej. id-dar. Daqsek. Ba jsir lejn. Grafi iktar. U Malta għamilt tal-licenzja. Għawdix. Għawdix. Jina l-ħaqtem ma di, Gordon. Jina mitlajt il-Furjana, kienem, nista' nseb minn naħseb, issa madux naħseb mejjedin. Pulizija gej, Alright. kontri, tlajt, għalli mur semmek u għerġeja, ta' kienet ix-xita, semmejta ti. Għalli ti tibżam ix-xita u għek għatlu salat, tlajt, mur semmek u ġejt, għalli tlaqna li mux ħansiru zibben. Rikab miegħek. Alright. Ġifiri, dak iż-żmien. Mela, ta' 18 stajt taqbad u tixtri Fireblade. Mala. Jew XR600 tiftakruhom, XR600. Tista' tagħmel gallerija taqbel fuq l-istend. Le, trid tqum 3 kwarti qabel. Eżatt. Ok, għax tik battikata ta' 3 kwarti. U kitik backfire. Toqgħod attent. Ok, trid tieħu l-passaport. Għax xintinżel tkun post ieħor. Però huma moturi li jissemmew ħafna u l-XRs. Jiena kelli. Kien ir-rota ta' qoddim, it-tajjer baqa' ġdid. Ta' wara ma nafx kemm il-darba biddiltu, għax il-ħin kollu wien. Għax il-periodu tal-wheelies Podcast kienu jħobbuhom. Itzi u anka Jason, dak it-tip isma' wheelies tal-wheelies. Nejdilkom din iċ-ċajta, kelli wieħed għawdex jaħdem miegħi, żgur xi ħanejt, mhux ħansemmi ismu, ma lawċin żgur ħajkunu jafu għal min. Kien jaħdem miegħi u dan dejjem wheelie. Anyway, għadda miqoddim Warden fuq rota ta' wara, kien għaddu r-rabat, ok? U idur dejjem u jimxi biss fuq rota ta' wara. U kien hemm Warden ieħor l-arb, ok? U Warden wieħed l-ieħor għax wara smajt l-istorja għallu isma' ġej it-tali fuq rota ta' wara, ħajkollok it-ticket. Anyway, dan it-tieni Warden jara ġej fuq rota ta' wara u kellu jwafqu għallu tut trid. Għallu ħajkolli intik ticket. Għallu ta' xi xatini ticket. Għallu ħajkolli nikteb sew bla kontroll. Għallu n-mġnun bla kontroll inni ġej fuq rota ta' wara. Teknikament kellu raġun. U kellu kontroll wara raġun. Ġifieri isma'. Kellu kontroll kbir. Għalija. Naqbżu fuq id-dinja tal-lum, nemmen l-edukazzjoni edha għal-ġid tagħna kollha. Illum biex taqdim mill-eżami trid tkun taf il-liġi eżatta li ċert li jiena u intom nippruvaw ngħaddu mill-eżami llum ma ngħaddux. Però ejja, vera forsi tgergru għax titellgħu ħafna lezzjonijiet u ħafna eżamijiet online, però dak kollu għal-ġid. Mhux hekk ħatajn dejjem il-biċċaw. Plus, bil-konfużjoni li għaw ġaħartna, għall-ħares ma jkollokx dik l-edukazzjoni, għax kieku nweġġew kull-jum. Iġviri, xorta naqbel mad-dinja ta' Mela, jien naqbel ukoll, ġejna immutu kull nar ta' tnejn, għax dak iż-żmien ma kienx karozzi. L-lum inbidlet. Populated li għaw xorta testijiet, xorta ġewaħi għaw gravi u xorta għaw min jaffeċ u. M'għandekx kontroll fuq, u mhux kulħadd l-istess. Dik qiegħda fina. Aħna naħseb aħna nies selfish. Għax jiena ġbajt nista' nagħmel U-turn, allura nista' nagħmel. Nista nipparkja double parking. Nixal hazard u daqseg. Naqbad il-mobile xini ċempilli. Allura, dik imma minna. Imma li għadna l-ura. Jena, xorta nemmen li skont il-popolazzjoni inti tkun il-vazz avvanzati jew le. Jena naħseb artijiet ta' madwarna ikbar minna, suppost avvanzaw iktar minna. Aħna dejjem iktar laid back minnhom. Però meta huma javvanzaw iktar aħna immorru dik il-fażi li qegħdin illum. Għax inti jekk tara l xi ħadd tagħmel xi ħaġa tajba, huwa tajjeb li tagħmel bħala x'taf li isma' jekk dak wasal hemm aħna għaliex m'għandniex nipprovaw qed naslu. Mhux tal-mal. Pereżempju saw dar ħafna barranin suq tal-waj, is-sewwan tagħhom diżastru talhom ġast għaddejda fit-triq il-bira ġradilna. Għaddej fit-triq, waqaf biex inniżel in-nies qabad waqaf f'nofs it-triq. Jiġri, bat wara xar ħeżet lajt, imma da waqaf main road, jiġri ġast biex inniżel in-nies
il-klient tiegħek. Dak kien jgħid moħħu għadu l-Indja ta' ma kienx. Di għandna problema ħna fuq daw it-tip ta' għax hemmhekk l-Indja. U l-ar nara qudiem Bay Street, it-taxi stands qegħdin hawnhekk vojta u jifqu Fin-nofs, ma tipparkjax. Ma ġembek, Tinsiex, common sense mhux komuni għal kulħadd. Imma. Żgur. Tifhem ġifieri. Mela, fejn wasalna? Diħan saqsija jiena. Taħjeb. Saqsijielu. Peress li inti kont naqxettiku. Xettiku. Kif tħossok bħala boss fuq ix-xogħol? Bħala rwol tiegħek fuq ix-xogħol. Mela, ifimni, nipprova nkun jiena qatt ma qattilkom li jiena l-imgħallem jew intkom l-impjegati tiegħi. Jiena dejjem qatt intkom il-kollegi tiegħi. Dement li jiena niġi għax-xogħol, jiena naħdem bħalkom u kulħadd jaf ix-xogħol tiegħu x'jew. Eżatt. X'nippretendi minn għandkom essaċ li taħdmu bil-qalb u tuni rispett, daqs kemm qed intikom jiena rispett, ma rridx iżjed, però żgur li kull min jaħdem hawnhekk kulħadd ħajkun diġà għandu motur irid tkun biker. X'nemmen li inti nhar ta' tnejn ma tixtieq it-tnejn imur għax-xogħol. Jien ma niddejjaqx niġi nhar ta' tnejn għax-xogħol u ma nafx li ma raġuni nemmen li intkom laqas. Forsi Redeemer jiddejjaq jiġi fid-disa. Biss, ikun irid sa'tejn oħra, però il-komplament barra Redeemer kollha nindu. Ħana jiena mhux xaw Gordon Redeemer, bil-kbar sejta. Jiena għandi 47, jien naħdem minn ta' 47 għandek, 47, għandek ħafna, u 48 dat f'jannar. Terġa'. Jien naħdem minn ta' 19, sa 19. L-unika xogħol bis-sejtati, di għattilu il-Gordon. L-unika xogħol li ma ngħidx jitweqsel ix-xogħol. Mhux isma' jekk. Issa ma kontx naħdem f'postijiet kollha. Dan ħajkollu nħassorhom lu tiegħu. Jiena naqbel miegħek għax. Thank you. Jiena naqbel miegħek ukoll. Le, jien kont naħdem, ma kontx naħdem. Kelli post wieħed ikra. Dawn din jela dawn irridu l-bonus tal-miliet. Jew biex taġġattihom dik il-ġimgħa paga li mhux ħadd. Le dik missilix. Jiena għamilt ma' kumpanija 25 years. Ma kontx fuq qalbi, kont kontent. Imma ma kontx immur Però għaliex qed jogħġbok dan ix-xogħol? Għax jiena jew għax inti qed fid-dinja tiegħek tal-mutur? Kollox, Gordon, għax koku inti persuna. Esħol. Jien xorta ħadd ma niġi kontent, għaw sabbilli għed fil-dinja tal-moturi, ħan niġi għemma. Mux hekk jiddependi. Immaġina dik il-kollegi tiegħek ħara bil-Malti u l-boss tiegħek kien kollu għabat miegħek tgħid xorta. Għax hemm il-pakkett kollu biex tifhimni. Hemm il-pakkett kollu la tgħid filgħodu. Ħadd bikkun. Vera. Isma'. U mbagħad wara kontra kelli xogħol, ma nista' nsemmi l-kumpanija. Le, isma' nemmen li jiena l-ambjent tittoħol u inti wkoll biex taf inti tkun happy fil-post. Jiena nemmen. Lek pereżempju immaġina Gordon huwa kiesa. Inti kif joqgħod. Insomma, kowzijiet skum. Jekk inti joqgħod tiġi pereżempju, għanżemmu bossi ieħor biex ma nżemmux il-kol. Joqgħod jgħidlek pereżempju, għamilek inti tħossok. Tgħid il dak fotti il-ġurnata. U iktar ma tagħmilx ifert, hekk inti jgħidlek orajt bonġi żiebi kif aħna, inti tagħmel eżatt, tagħmel effett. Fim, tagħmel issa fejn kont qabelaw, kif tidħol fis-seba' kien ifottilek il-ġurnata mill-ewwel. Kif jista' jkun? Jiena tiparir kulħadd min qed jismana. Jieħnu żebbuġa. Ma laħħax. Huwa sewdenti għax iżgħar. L-arlot, huwa ir-raġuni biex inti tkun taf inti x'happy jew le. Għax għaddejt minna. Meta inti qiegħed f'xogħol li m'intix kuntent, inti tkun qed tgħid kemm minni naħdem, ħansemmi ngħid jien ngħidlek li saret il-11 ta' filgħodu, tħares lejn l-arloġġ u jkun 9:30 il-ħanija kemm abbaqali. Mentri meta inti tkun qiegħed kuntent tgħid naħseb saret il-11, diġà nofsija kif għaddiet il-ġurnata.
Emmek ħajurik inti qiegħed sewwa jew le. Mela ħeb ħafna din aħna. Illa kemm sar illa rridu nagħlqu. Ġifieri tajjeb. Eżatt, mela, no? Ġifieri d-domanda li għandi miktuba u ħa nirranġaj jiena. L-Redeemer ħadd keċċieħ ġifieri. Skont, mhux Naqdu ma' Redeemer. ġimma paga jew le. Isma' tajtuh xi kors biex ikun il-cameraman magħna. Le, dak għax bassa u li tikum opportunity. Jidikun popolari. Però għal-ħars jaqbad il-kamera fidej, għax ara kemm ikolkom tirranġaw. Il-problema ta' b'xini Gordon. Ġitar tillum. Ġitar. Ġejjem kada. Imnalla kena Sabrina u Silvana. Mela. Konna mejtin bil-ġo. U sa xi għadna nistennew għadna nirnu. Isma, m'għandix taqsam ma' moturi di. Pero jgħidilna xi erba' kelmet blawċi hekk, laħat ma jaf. Senna nara, kifej bist inti? Biz, tiddeċidejt li naqbes naqra. Isma, ħanejdlek il-għala, ma ħanejdlek il-għala. Għadda naqra ħin u fatlinna ħafna, ġifiri qed nipprova. Eżatt, għalek. Li ma kux nista' ħan nipprova nkellim kien blawċi. Imma anka hekk. Għax irridu nkunu għawċin. Titkun għawċi. Il-komplament, sorry, ma nistax. Redeemer, taf titkellem blawċi? Le, tiskanta kif idu. Switch. Xum. Jgħidu li imma jekk inti għawċi, għaliex hawnhekk Malta titkellem bil-Malti. Jiena ngħidulhom hekk. Jien xi immur l-Italja nitkellem bit-Taljan, insomma nitkellem. Xi immur l-Ingilterra nitkellem bl-Ingliż. Għaliex hawnhekk għandi nitkellem bl-Awċi. Tajba. Però xin nitkellem, tindonaw li jiena minix Malti. Mallum il-ġurnata mhux daqshekk, ma ftit ħafna. Imma forsi għax tgħidu barrani kien il-Kanada. Għalek. Tarak ma tkunx tafek taħs. Mela, dajkon naqtaw. Tinsewx, speed limit għaw Malta 80 u drogi sintetik mux tajbin. Redeemer. Pero jena niftakar xur bebba, ma nafx għaw. Darba għalli jisma, għaddu fejdik xur bebba mawħat għaw. L-Inglis. Xur bebba xin, allora. Xrab, tiġi u xvera. Fil-fat, Alan kien fil-podcast ta'kom, dak, Alan, ix-xrab. Għax tant kem daħħaq xin. Xurbebba, xini? Semani najt xurbebba. Xurbebba hija ħaxixa, għanajtek? Bux. Ma kienet oġbitni jena u kol, xurbebba, għatma. Inti għandek xurbebba? Għaxin Mela. Kullum kien ma xejn. U għanajlek, baqra ta' mitlettim tiek. Xismu għaw, nara program fuq il-radio, u mawċi, ma nafx xismu. Ta' ferri. Isma, da ismijiet xejn zero, la ta' postijiet, la. Fuq xi program minn da. Issa jagħmellek riċerka. U s jibdi tkellem blawċi, ma nibda najdat too much mbagħad. Għax wies issa jibda jaffeċ. Mhux jaffeċ jawweċ. Dialett. Imma wies issa, wies jibda Il-għawdex, kull raħal għandu jerġa' dialett tiegħu. Żgur. U l-iktar dialett differenti ta' xewkija. Fil-fatt qarrejt ħanejdilkom din. Sentenza kollox bil-ke. Dak daħlu l-kef kollox. All right. Il-kessejs keddes kuddisa. Kellu kattos, wakka mittika u kisser zakku. U kasam zakku. Dak kollox bil-ke. Għax, tkun taf li dak mis-xewkija. Issa għandix vera zaħi biex kollha. Ma tiskanta. Ma żminijiet fil-verità l-lingwa tiżviluppa. Issa, għax kienet iġbdilna l-attenzjoni r-reddu koll. Nibdew naqra ritratti? Le, ħaneħdu break u nkomplu ma' ftit ieħor. Tajjeb. Mela, ħan id-diskutu naqra ritratti issa, tajjeb. Isma, x'ritratti għandkom hi? U li, isma, Libes. Ma bil-ħwejjeġ. Serraħtu li moħħi. Isma,
muturi, memx nisa tajjeb, ġas muturi biss. Għax normalment jarawna ħafna fuq fence. Only fans. Le, fence. Fence biss. Fence. Bokka, bil-għal. Only fans. To be honest, Jammel flusek jalla. jena li għadu mazza, ġifiri isma. Jammel flusek. Tammel only fans. Tejn mux minn motur jed namlu. X'taħseb? Mela, ħaħalli fidek, ejja l-ewel wieħed. l-ewwel wieħed u jaf li mu naħseb. U mela ma jafx, jaf. Naqra informazzjoni. Lo ħaġa kemm ilu dal-ritratt. Ilu naqra naħseb issa jgħad. Mela, jien nara ritratt. Pero mux minn hemmhekk bdejta. Tal-farda. Kunu tafu, minn dejjem kont f'tib ta' racing, enduro xi 25 sena enduro, 12-15 sena racing fit-trek. Fit-trek. U kissirt kull motor li kelli, tant kemm insuqu bis-salvaġġ. Salvaġġa. Enduro kelli il-ħanina. Jiena DT 175. U tant kemm kont salvaġġ miegħu li konni hu borza tal-plastik għax ħaġa ħataqa' minnu. Għalmenu noħodha darġa borza tal-plastik. Mela mhux bħal podcast li kien qabel, kollha bdew bit-tiwaj. Bit-tiwaj, Beda bit-tiwaj. Tiwaj tajjeb għalik. Biex tlaħħaqlu. Għax baxu. Li wieħed lejti. Imbagħad wara DT kelli Suzuki RM tal-84 1984. Umbagħad biddiltu għal tal-85. Umbagħad kelli PE minnu dilettanti kun jaf li x'ismu. Imbagħad, all right, ġibt mutur mill-Ġapan, DRZ 400. All right. Kien tqil trakter tal-gwerra. Imbagħad kelli Honda CRF 450. Jien minn hemm niftakar. Mis-CRF il-450. Sabbatni, Però tqil da jkun. tqil. Imbagħad kelli KTM 300 two stroke. U kien jieħodni dawra, ma konċ. Fejn irridu. Fejn itaħares irrid jitla. Imbagħad kont immur it-trek u dawk ir-ritratti li għandkom ta' trek. Kelli Suzuki GSXR K6. Ġdiet fjamant u zanżantu it-trek. Fqajtlu l-magna trek ukoll. Kelli nġiblu magna ta' motor ieħor. L-ewwel darbet lajt bih. Mhux l-ewwel Torra. Għala li darbtejn spalti. Ija. Fl-aħħar bdejt indaħħala jiena spalti. Ħajtik ħażin. Tan ħażin. Nieħu shower vera kellhom jidħlu għalija ġa shower. Issa. Ija. Imbagħad wara dak kelli mhux dak ir-ritratt ieħor CBR 1000 ta' 2008. Ġdid fjamant min jafni u jaf l-istorja, 20 minutes farraktu. Imma tnajdlek kien hemm plastics fit trek kollha. Għalmenu jemma weġġaj. Ġifieri ma' żmien immaġinajt qed nimmaġina li l-borza tal-plastik kibret ħafna ġitta Kelli R6 l-istess ftit kilometri għaddek xan għamillu għax intellew mill-ewwel 10 minuti mhux tellim ma kissirtu f'qajtu total loss li ksirt ix-xewka ta' darri wkoll. Fqajt u Dak ilu 17 sena u għadni mmur għat-terapija kull ġimgħa. Ħabba dik dak l-accident. Imma jekk inti ħadd mur it-trek ħadd istinena. Mhux hekk. Imbagħad wara dawk is-CBR il-1000 irranġajtu għamiltu fairing tal-fiberglass, kissirtu, u mbagħad bdejt nibni ħjiena tal-aluminium. Fil-fatt it-tejl ta' wara għamilta tal-aluminium biex ma tiqpax tinkisser. U naħseb minn ix-xert ikkoreġini jista' jkun li huwa dan, ir-ritratt li jmiss tajjeb huwa dak ara t-tejl ta' wara dik hija tal-aluminium. Pero l-adrenalina li tik il-trek ma' xejn xista jtik. Laqqas jasal viċin. X'naħjar, trek jew enduro? L-enduro sabiħ, għax inti tkun mux fl-istess post. Eżatt. Inti qed tieħu pjaċir bil-mutur, qed tieħu pjaċir bl-ambjent. L-ambjent eżatt. Kollox fejn sabek tiegħu. It-trek imma mbagħad l-adrenalina. Iqsar il-ħin, però meta kelli it-tfal bdejt ngħid mussa rabbejt laqalta sa ma nistax nebba. Sa xintajtu il-first. U mhux it-tfal insejthom. Ħadd pjaċir. U mbagħad kelli
Fireblade wara dak ta' xiex kien dak il-ġdid, l-SP. L-SP. CBR, 1000, RR, SP. Imma at least da ma kienx imma da ma kienx arar mill-oħrajn. Dan baqa tajjeb. U għadu fit-triq. Andrade. Eżatt. Nselmu minn hawn ir-rade, isegwina ma jifhem l-osta xejn għax biex Malti, ma qalli isma'. Li ġej ħanamlu design language. Però dak għadu fit-triq. Eżatt. Qed naraħlek ritratt hemmhekk. Hawnhekk għandna Mugello. Panigale, tajjeb. Ducati Panigale naħseb l-iktar ġurnata li ħadd feature f'ħajti. Et-trek. Dik kienet DRE, Ducati Racing Event. U kienet m'għandi xejn Ducati. Relatat ma' Mela, ġurnata sħiħa tmur bil-Haversack ituk kulħadd mutur ġdid Panigale ġdid 0 kilometers. Plus li kollok top riders tad-dinja li jieħdu 5. Jiena kelli dik il-ġurnata kelli il-champion tal-Italja for 2 years u għamil ġurnata miegħi. Żagħżugħ bis-sima imma bejni u bejnu baħar jaqsam. Jaħsib li jiena kapaċi jien tajjeb għandrek, nieħu tazzi miegħi lejn id-dar, nixtrihom minn fuq l-internet. Però niftakar kantuniera minnhom wara ġurnata din u jien ħassejtni għattit ngħidlek mal-art kważi li nista' niekol minn mal-art. Dan qiegħed qudiemi f'nofs il-kantuniera dar ħares lejja għalli minn hawnhekk ara mhux law laqas law. Bil-pulzieri huma jikkalkulaw minn hawn. Ġifier dan kien jilgħab biha. Jilgħab biex għed idur u tispjega. Fl-straight dejjem kon għaddej 300 kilometers, tħallna ġewwa għalli siegħek m'intix qed iżomma sewwa fl-straight. Għatlu żomm waħda. Għatlu 300 kilometers qed ħarsi saqajja għalli kun relax. Dan kien jaf li siqif u l-footpack qed inżomma hekk u mhux hekk. Daqshekk ikun tajjeb it-talent. Mort mbagħad Cartagena, krejna bis-Suzukis, ġrejt law Misano, ġifieri gawdejt, id-dinja tal-moturi gawdejt. U dik hija l-iktar ħaġa U importanti. Ducati ma kissirtux imma. Le, xorta ħal-borza fil-barzak. Just in case. Aħjar, ifimni, aħjar tkun preparat. Xeqalu li kell jisma. Għattattel. Issa, ritrat li jmiss, għanna kategorija differenti ta' motura, u għeket naraw il-Gordon. FAR. Eżatt, fil-silċa u għet isaxħan il-pakket mal-exhaust. Pero. Għandit 3 kwarti. Li, għax, ekki jider il-ritratti, naħsib li Kem kien il-pakket frizzat. Eżatt. At least, once li starti u saħan għal-isbet nħol xaġa fuq qoddim issa. Għax ek jiġrilek, imma kategorija ċajta parti, kategorija differenti. Niftakar dik il-ġurnata jena u sħabi l-imġinen għadna tilajnu nizlin emmek letna. Alright. Ejja. Ikun hemm diskrepanza ta' temperatura minn isfel għal fuq, ġifieri. Fil-fatt fuq ma jibqax jiġri daqshekk il-motur, l-arja tkun differenti. Postu il-motur m'għadux dik il-ħatfa. Tkun iktar fina, Ekku. Ma da ma kienx kolboratur. Le, dak modern, l-injection. Xorta tħossu. Ma l-kolboratur jagħmel differenza kbira. Għax ma jista' jirranġa xejn, jum, setting huma li huma. Mem sensors u. Għax bil-kolboraturi l-arja iktar fina. Mela, hawnhekk qed nagħmlu ritratt ieħor tas-sief. Meta mort. Għawek kisnet naraw. Switzerland għaddej fuq kienet holiday tal-ġen ma' sħabi bil-Bluetooth. Ma ngħidux sentenza surri tan-nies, ħlif nibelgħu fajna ma' għamilniex, niklu tajjeb ma l-passis ta' Switzerland. Jiena ġrejt għamilt Route 66, Greċja, però isbaħ mill-Alpi ma hemmx. M'hemmx jisbaħ. Ċer perfect jgħidu. Batna l-moturi Ġenova, 3 jiem wara badna l-arjuplan kwarta taxi u sibna l-moturi jistennewna bil-bajjaċ kollox. Ġa couple of hours konna diġa San Bernard, Passo San Bernard, tgħid qiegħed dieħel il-ġenna hawnhekk. Minn hemmhekk morna Chamonix,
minn Chamonix badna l-Grand Tour, mill-Grand Tour morna l-Furkla u bajna sejrin sa Passo della Stelvio, Madonna del Campiglio, imma kienet. U kemm domtu? Kemm domtu b'kol? 10 tiem. 10 tiem. 10 U jgħidu l-Stelvio jien naqra overrated, u naħseb. L-Stelvio jena ma toġobniġ daqsek. Stelvio propja Jeremy Clarkson għamla popolari, Essja. karozza. Ma miex l-ħjar triq. Il-toroq kollha li semmejt qabel u kienu kollha ħjar. Kolla ħjar minna. Hemm tight corners, Alright. inti ma tistax tibbildja speed u tiqpad smooth. Però sabiħa Sabiħa minn l-lajn. fuq li taraħħa zigzag jekk Eżatt, taħt. U eżatt. sabiħa minn isfel ukoll jekk tinżilha u titlaħħa. Jekk ma tkunx fuq xi trakk. Jew ġambulanza. U forsi taqa along the way. Ejjem Forsi, eżatt. Isma dak ajajaj sejrek. Inti mux ħatħidinna li sem zgur. Pero dak ikun jietem bil-kamera zu. Ġenera mandiġ taqsamu. Finta isem ħajidlek. Rio de Janeiro għandu miktubaw. Le, Rio de Janeiro, isu Il-bambini. Eżatt. Dawk ġew biex għamlu dik l-istatwa, ġew ħadu il-kejl kollu Kollu minne. u għamlu. Għamlu Rio de Janeiro fuq. Fuqa, anka fuq għamlu, ta' fuq għamlu dawk l-anġlizzar ta' ġol Fontana bid-dunda Bittu da zejra. barra. U bejta fl-għandu da zejra. Ekna, ta' Isma, tijaj u koll, laqwa li titranġa, tajjeb, titranġa. Pero għet l-istin tijaj ġo Fontana. Jitranga kollu. Kem ħanaqta, kem ħagġenini dajfedi. Isma, għawnek mawx moturi, pero għawn bħal dik Taqbizli. dik is-situazzjoni li beda jolli idejk. Tal-pistola. Tal-pistol. Fajalilu għakis, għakol. Għawek kolonna kienaw tajjeb, dik meta taqbiz. Għal ġo tempju għabżit li u qabel ġibtu trap ma Ma għadx. Għawnek fejjat, għurdi. Mandiġ li xkena veja. Ma nafx ximkien il-Greċja, ximkien sqallija, m'għandix idea. Ma naħsibx li għemmek. Nem xi ħaġa hekk ta' u koll. Imma hekk jisu. Pero minn hemmhekk tlaqt. Niġri biex ma jaqdunix. Kissel kħarġ, kissel. Isma, speaking of għax għajja. Ir-ritrat li għaw dan huwa naqra naqa famus maħna tajjeb għax Gordon għandu talent u talent li nixtieq l-iktar ħaġa li nixtieq vera anka l-pokka jixtiequ ħafna. Jekk kun Mux talent li din tasbu. Le, Talent tal-irqat. Tal-ir- Tan-nep propja. imma tal-power nap, imma blackout li tgħid isma' Gordon Għana 3 ħanitilkom jien. mill-ewwel. Jiena xirid norqod, speċjalment fis-sija ta' War of Sinar, kapaċi ngħidilkom ħanorqod. U jien nkurriet, ok? Imma 5 minuti U taqsim. u nerġa' nqumu jitku. Bla alarm, ġi bla alarm. Bla alarm. Le, jerġa' jqum hekk. Kemm qed uħossni sewwa. Il-ħanina les li nagħmel ġurnata oħra. Immaġina, nkunu għaddin touring barra minn Malta u fuq il-Bluetooth nibda ngħidulhom ħanorqod fuq l-steering, fuq il-handlebar propja. Nifqu fil-ġem tal-highway, ok? Nintefa mal-art bil-helmet kollox, jgħidu li nibda non-hor mill-ewwel, nqum, tlaqna. Tlanna daqseg. Isu ma ġara xejn. Si għaddejjem minn ma ġembi. Le, jena rajtu ġili isma, u kont miegħu enduro, ġo pjazza nis, isma, mux xi pjazza ġifiri San Marco, tamma, pjazza nis. Għajjajt, 5 minutes, mal-art, mal-ħamim, ġonni. Kull imkien. Power nap, isma, Anka ġol ilma. Mela, jien ngħidlek hemm postijiet unexplored fid-dinja l-ebda bnidem ma rifes fihom, Gordon raqatem. ċert. 5 minutes biss, ma 5 Ħafna minutes. atleti, li għettajti, ma jitrenjaw għali għadil. Mela jien atleta. Jismu dan iġi għaw. Għana u koll. Pokajiet bi. ħateq passa minn Dan xismu. jgħam il-trajeton, u għek. Ejja, Fabio. Ejja. Klientana Fabio. Fabio għamela, meta jemmur bil-rota trajeton u għek, jgħajt li juhu l-power nap. Eżatt. Jifri jorqot għal ftit minuti, bum. Dak jisek fejt salva-vita. Titkun kapaċi, xawra xina. Jemma jenix. Wara 5 minutes nsija, Le. nsija. U laqqas sa norqotek, laqqas. Kipu taf kemm inqum tajjeb.
nħossni tajjeb. Estja. Lest li nerġa' Jerġa' jkisser. nerġa' nibda l-farra. Fadak il-moturi. Le, titkollok kapaċità biex tagħmel. Isma', imma jnexxieli, xinek norqod. Sikom, il-podcast kan ħadd għamluh twil intom. Għanna sija. Aħna il-pjan kien 40 minutes, sissa falla dejjem. Paċenzja kemm nieħu nepp. Neġgħu niġu lura magħkom tajjeb. Issa seħna jgħidu di, ġili ħadd nepp ix-xogħol. Kuljum. Issa? Ma nitfid daw tal-office, għandi s-sufan, norqod u nqum u ħadd ma ħajanduna 5 minutes. Kint kapaċi għamela. Le, minix kapaċi. U nagħmel production ħafna iktar wara milli qabel nkun Let's go. Ejja, mela bulli issa. Għamela jini. Taqla karta ħamra. Jena l-kamera. Akka laħaseba biss u kol ħanti. Jena l-kamera. Fukka. 5 minutes neppi. Riġej nedin tilajn. Isma' suġġeriment tiegħu kien ħalaq bes għalik tajjeb. Le, minix kapaċi namela. Kompli, kurra. Mela, hawnhekk stil differenti wkoll. Net iħossa. Il-bober, hawnhekk kienet ħossu modell tajjeb. Għawnek kienu dosajr, Isma' żmien jgħaddi, però naħseb kienet Kellu 30s, jista' jkun. Le. Ekra sek nam. Għadda, jissu xie 3 sinilu, da. Mux iktar. 4 sinilu. Meta jisom, bdew jitfu l-bober, sadda naqra iktar żmien, ta' Ma kemm mela suġġett mela. 2019 naħseb li. 6 snin. Minn timur. 30 satlu. Mettejdu 30, battul bol. Illum jiġifieri għandi dik il-120 sena li diġa semmi. Hawnhekk kellek 30, ma inti kellek iktar żmien. ħamel. Narakom guys, ħajkolli nibda. Mutur stil differenti hawnhekk imma. Iva, Il-bober. mux l-istil tiegħek. Mux l-istil tiegħek naħseb vera. Xorta, Però kellek. motor cool li ħatamel sija bieħ u murtiħu kafe, kont ħanejt birra, ma tistax, kafe u terġa lura. U aħna kafe, kulħadd jaf li kafe nieħdu. Aħna kafe nieħdu, aħna- Dejjem kafe nieħdu. Għana ħat fil-ħodu Coffee time, Coffee dejjem. time u koffi kbira, Nejjex. Il-barba nġennu. U nibdew nitrieżu bil-kafe li nieħdu. Eżatt. Imma li ma motur huwa tajt dan il-motur tiegħi kif tajt ma nispjegalek. L-istil tal-moturi. Għarra, jena dejjem nejt, mux il-motur li wasa biħalajnek u għatajab għalik. Meta tkun zejr tmur għal dak kollu, jista' jkun sports bike biex issifer bieħ. Istra kemm sabiħ kemm niġġennen, u jaqsmek il-motur. Jien naħseb ta' l-età tiegħi il-120 sena, titgħallem tmur għal motur prattiku iktar. X'ħat tagħmel bih? Illum daħlet l-adventure fil-fatt multistrada għandi xorta bil-magna tal-Panigale, jiġifieri xi tridu jiġri ħajjiġri xorta. Jiġri, eżatt. Ma tista' tagħmel ġurnata issuqu tinżel minn fuqu u tista' tmur toħroġ. Eżatt. Jekk il-motor ma jkunx tajjeb għalik, wara tagħmel 6 sigħat minn sigħat is-suq ma jkollok abtit tagħmel xejn. Eżatt. U taqgħod ċappetta fuq s-sodda. Eżatt. Allura l-multistrada nemmen li għeddi għalija. Eżatt, għax għandu makna. U ovvjament mhuwiex mutur ikraħ laqas li ħadd tisma' ġifieri fih kollox lux. Mux l-isbaħ. Jekk id nisemmu Djavel, jekk id nisemmu l-Panigale, Street Fighter, naħseb li pala lajn huwa ħafna isbaħ. Pero xorta mort tal-prattiċità. U skonta xie tużaw kollu. About time li tal-lim ta' dik. Wara 20 sena. Eżatt. Imma fimni, ta' skont sa tamel bih il-motur, ġifiri jek kien għas-safar, inti tixxi motur dedikat għas-safar, ġifiri kull motur tmur bih, dak mustet tmur off-road bih. Naqt toqgħodx tieħdiha tħżina. Tajjeb. Għax dak il-borza kbira ħafna, parachute street, tajjeb. Karru Hawnhekk trat li jmiss. Endu, ma naħseb jista' jkun li dak huwa 300? Blannuċċar. Il-KTM. Forsi tila. Li semmejt Dak il-KTM 350. Għandi storja ta' fuq dak il-KTM. Niftakar kont Nebrodi, din enduro kollha mal-Maltin, Ġazmont ta' fuq, it-si. U kien hemm xena, il-Nebrodi konna floli.
u kien hemm isħab, jisu qiegħed daqqa ftit sħab, u b'daqqa waħda ħarġu iż-żwiemel Slavaġ. Slavaġ. U tant kemm kont din ix-xena impossibbli li qiegħed taw U jaġġo fija. Eżatt. Ma jiena nsejt qudiemi. Alright. Li waqajt bil-motur, lajt spalti u l-ambulanza kellha tiġi 70 kilometru għalija. Għax ħarġajt lajt spalti l-oħra, naħa l-oħra. Mela l-istess storja, għax hekk għalina nazzi. Mela dik kienet, mela Mela kont Dak jiena kont. Kont nazzi. Alright, sibna minn kien. Nibna minn Pwa, Tajjeb. Imma qassin kif tajt timmaġina li ġos għallija xej speċjal fis-sens. Dinja totalment differenti. U tara dan- Pass il-bot u kif taqbes jena eknejt, taqbes minn letna naħa l-oħra. Tinbidel l-istorja. Hemm bosk, hemm xmajjar, hemm kollox differenti. U aħna mnalla li hemm sqallija viċintana, xkuku xejn tixximutu kbir. Mhux hekk. Malta m'għandna mkien bej. Għanejdu, alright, mawx triq li qpaw għaddejjin, pero hija ġita sabiħa ġita xtejdila. ġita sabiħa, Tista' tmur għal-ġurnata, sa'tejn fil-ħodu, tista' titla saletna, tikolla. Aħna minnija, jina kurra minnija. U terġa' lura fil-għaxi. Xarilu, kien xarilu. Lajna xema baħar. Kienet sabiħa ħafna, pero kien hemm partijiet li kienu naqra koroħ. Ħafna koroħ. Num ħanerġawx Xema baħar. ġebda tira l-istonku. Ma insomma, nifqu hemm. Għazel il-ġranet iżbir. Imma konninna bubjati. Għazzilna l-ġurnata. Konninna Ejja. bubjati. Dik kien hemm offerta ħadnija kienet just 100 euro il-mutur aħna. Għalek kienet l-offerta, hi kienu jaflu ħadkun. Mela, jgħidu dak. Bażwija. Baħna nwan, baħna ntu. Ħed kien hemm ukoll Ma saqsikom, intkom biskontu ġal-katamara. le. Nies u kien hemm il-bikers. Kien hemm Kien ukoll. hemm il-moturi, tant kien imqalleb li waqa' motur. Ġol katamaran, tant kien imqelleb ġifieri. Ditta li imbiħin il-moturi, forsi imbiħ spare parts. Fortunatament le. Assolutament le. Le, memx tamil. Li, il-retrat li jmiss, għawek qed naraw il-pukka fuq il-manki li beħħejt. Jo. Propja kien xtara gorilla, ma laħqilix. Kellu jbidlu għal-manki. Li għawek qed naraw il-ġejk. Isma biex najdek. Li huwa follower tagħna wkoll. Tajjeb, Ġejk, inselmu lek minn hawn. Jiena l-Ġejk nafu daqsek. Tajjeb, però llum il-ġurnata ma joqgħodx. Ma joqgħodx. Qabel xiba Dak għandu il-nickname, Gedusu. Gedusu. Gedusu kien ġazaja, Ma nafx teżistix il-kelma, pero dak il-Gedusu tiegħi. U t-tifla babawsa. Kienet żejra l-ura għandhom, qatt ma ngħidulhom Jake jew Kezja, Gedusu jew babawsa. Alright, ħanejdu ġew minn għawdex oriġinarjament il-klim. Nimmaġina. U ġejk tifel bil-għal ġejk. ħafna. Ekna fuħaw. Fula maqsuma. No comments. Le, Il-ritrat li jmiss. Le, pabija, sma minn bi. Għax da ritrat li jmiss ma tafx bieħ. U edna mux ħansemmu nisa u ek taħjeb, pero dibnilek. Taħjeb. Għawek ħatara 3 nisa u 3 nisa koroħ mawx. Le, dawx 3 nisa, xinti tajt? 3 nisa koroħ mawx. Għallajt. Tajjeb. Għaraftek, Għarafni. Għaraftek. ħafna nis ma jarfunix, Thank you, Sergio. ħafna nis ma jarfunix għax biex xar, ovvjament. Tajjeb. Pero għaw tal-lajt ritrat, it-serta. Għanna Halloween, ja. Politiku għanda ħafna. Inti taf li ma wieħed jiena? Jienet naħseb. Għajn zannu ċali biex jgħana, għax da bil-kontra jaħdem. Għandik kien. Bil-pink kontra tirtikum, bil-fors. Dejjem, tajjeb. Mela kont ħażin. Illa, kaw, kullħat tiġi baħzina, Kont ħażin jimna li da u inti Mem tajjeb, mort. Sal-gordi, nistja ma nistax naqba tard. Għax da. Għaw, nisa korroħ, li ta' nofs ma tafux, tajtek il-ħin skolla ta' dinja. Uwejja li ħolistja. Mela. Baħ, Leta. Le, Le. kun bin-nervi, Pero daw nisa korroħ, daw il-bisna ta' bxi ballerini zombi konna, ħafna Ja, smilu. Ja, kera. Da l-axħar jiksibtu l-ġoj.
Le, jisir jkun il-ġoj. Għax dak taraħ kull-jum, imma. Ma nselmux minn għax ma jaranix. Ma jaranix il-ġoj skol, Mux problema. Pero tellajniħ mandux jasam mal-muturi tajjeb. Għax u hop team parties u. Daw l-affarijiet snin hop. Isma, ma konċ nħobb pjaċir jena karnivali u għek, pero mor darba u għek snin tlaqtu U l-make-up id-naqa professjonali, jo? Retimera mill-unna. Xi ma nafx, 15 senilu. Eżatt. Pero u ħaġa differenti. Tistaw tipprova u sibu minnu Gordon fih, tajjeb. Da ilu da ritrat. Ilu, zmin jaddi u ilu, ma nafx kemm, ma ilu sew, essa. 20 sena. Xaħġa liħe, ma jek mux daqsek għadda zmin, ma xorta ta' Istja. għadda ħafna. U għana xie karnival da. Karnival in-Nazur. Ija, All right. u nifquen. Xaħjar, tajjeb. Issa, għanna sezzjoni quick fire questions. Risposta ta' malaj. Ta' malaj, mux għandu. Tuni ċans għanajdilkom ija. Eħja, tlaqna. Mela, two stroke or four stroke? Illum 4-stroke. 2-stroke għandi l-isbaħ memorji. Konna morru off-road bit-2-stroke, bil-racing oil u dik Vera. Ma koċ noqgħod qudiem biex jiena nibla d-duħan ta' ħadd. Skuża tajb. Pero għandna 4-stroke għandi iktar torque, il-power mhux tiġi aggressivament. Tista' tikkontrolla. Il-power curve iktar smooth. Eżatt. Le, illum 4-stroke. Għallum four stroke. Kurra. Motur, di basti, tamiltilek jinti domanda, motur italjani u ġappuniżi. Ok, għandi risposta għalija, jien minix biased, jiena memx ditta kol, is-sabiħ ni sabiħ. U mux għax li nġibu jiena, jista' jkun iġibu tal-faċċata tagħna. Jekk kienu sabiħ jiena nħani sabiħ. Eżatt. U hemm il-Italjani sbieħ, hemm il-Ġappuniżi sbieħ, u issa hemm il-Ċiniżi wkoll sbieħ. Dik vera. Kienet tajba risposta? Tajjeb ħafna. Imma l-profiluti tijak? Jiena palissa Dugati, Italjani, imma mhux għax Karattru, il-karattru. Imma nemmen li. Jisek xaħġa li tamillek id-dem ibaqbaq. Tifimni li xinissuqu mux just to get from A to B, naraħ jgħamililek bi pjaċir. Għandu il-wow effect. Vera. Il-eżempju il-motur il-Ġapponiżi mux ħanitkellem reliable forsi jizjiet mid-Ducati, pero ma tixrix id-Ducati għax reliabilità, tu għax iġenne. Il-karattru differenti, jinkelli u Bira, ħenti ma konċ ma kien kont lat. Kien motor fil-lights, il-coast road, di mis-suppost najdex nasib għana għall-axħa. Kien motor jħolfet it-toħla fil-lights, u bada jħalis dejja, u jirrejżja t-tut, Saqsir Sabrina, kien Sabrina għalaj. Forsi marax li l kienet jara l-liħor ta' maġembe. Kien bil-Honda C7. Uħriġ bid-Ducati, u nsejtu, u mbagħad tant inħara. Għamel daħna li Malta għamlet jumejn ġadik id-daħna. Probejt naqilbu sports mode, waqt li neqilb il-lights, u ma nafx eżatt kif neqilbu, u tajtu sports mode. Tamlux bħal-pukka. U tajtu sew, Le. Għadġi warajja unħara, bida jiduq l-ħon biex nersaqlu fit-trafik, biex jgħaddi, mwitlu għaddis. Mux ħanajdu minn fejnu, għax id-duru kontri kukol. Għala lokalità. Ma nafx minnu jinġi ma ġembi eka fil-lights. Komplejna. Mela, fazan għawra, old school jew teknoloġija moderna. Jien iktar mora teknoloġija moderna. Joġobni motor CB750. Old school, ninħalx naraħ. Irridu ġol garax. Mux biex niġri bieħ. Once li inti kollok il-modern, tinsa kif jgħidu il-musmar il-ġdid, jaqla il-musmar. Le, teknoloġija toġobni. Issa, track day jew road trip. Ħajja. Illum nasim preferi road trip. Għandi sħabi tal-ġen, kolla tal-istess pezza. U taf kif, namlu kollox spontanju, li aħna ma nibbukjaw imkien, tlaqna jekk għada ma nixabtit insuqu,
M'intix marbut. krejna dingi għal-ġurnata, morna horse riding, morna rafting. Eżatt, okay? tajba. Jew inkella, isma, issija, jiena diġà jgħid. U jekk jgħid wieħed minna jgħid li daqshekk, kollha ħanaqblu miegħu. Mhux għax jien għandi aptit. Jien irid imur dik il-hotel. L-ewwel wieħed ta' jidħol fuq booking.com għaw din il-hotel dejjem għadna ejja ħammurru. Daqshekk. Allura taqbel. Kollha nħobbu żaqna nagħmlu ġurnata nitkellmu fuq ikel u ma nistgħux ngħidu fuq ix-xiżjed. Eżatt, u għed nissu biġini. Anka jena, fuq dingis. Dajes. U l-horse riding. Istja, jena ċemet jitkellem, et nimmaġina riqet 5 minutes waqt horse riding il-Gordon. Permatul waħdat. Le, vera. Le, horse riding vera. Għaxin morta ċaħġu. Le, taġġel. Aħjeb tamlux pal-pukka nerġen id-kom. Inti, tkurra. ABS u traction control on your off. Mela, triq żgur li on. Jekk ħammur, ovvjament, racing, mhux ġas nitfihom, rrid naqlaħħom. Għax jien irid inħoss il-fil tal-mutur, m'għandikx għalfejn u ħadħod li ħsieb fejn nibbrejkja u x'ismu, imma ovvjament for racing. Imma MotoGP qed jużaw ħafna teknoloġija, Imma mhux hija teknoloġija, ma mhux l-ABS Mhux hekk. mild ħafna. Jużaw ħafna teknoloġija. Fil-fatt ta' triq, jekk taqbad motor minn tal-lum u ħatibda suqit, jaraw kif ħaj ineħħu restrictions. Restrictions tiegħu. Issa diħa ħalli għalilek jien. Fuq dik li kontet taħseb, tajjeb, allura ħalli Jien għalilek. nafx ma nafx jaqsel eżattament. Ma nafx. Ejja, Nisa jew muturi. U ma tistax tażel It-tnejn ma it-tnejn. tistax tażel. ma nistax nażel mara fuq motur. Le. Jew nisa jew muturi. Di saqsejna il-ħabib tiegħek u x'għażel il-ħabib tiegħu. Ne, mux ħan influenza u Kaqsek. Jiena, il-problema, li tnejn perikolużi l-istess. It-tnejn ibatlu lek il-but l-istess. Eżatt. Pero naħseb nażel mutur. Għax il-mutur fil-ċirkostanzi tiegħi jiena naqla l-flus minnu u bla flus la tanna u laqas bus. Allura. Rajtu kif dar maħħa. Mort tal-mutur. U siħbu għala neqalek, rajtu l-podcast liħol. Imma lan għala differenti. Għala differenti. Għala kollu ċafetta dal-mutur xħin rrit jitfilu u xħin rrit jistartjaħ. Eżatt. Il-mara ma tistax jitfilu. Ma tistax taqta l-ħoss. Kollu l-kontrollu. Isti għandi feeling għed jikdeb Gordon, ma soħħa. Nirringrazzjaw l-sponsors x'taħseb. Permett. Għax kien fadallu daqra spazju għal Naslu fit-tmim. Fit-tmim, Mela, ħanaslu Min telef? Redeemer Interbat. Il-kontra, telef. Ma meħxej u lajta Paga. Jina viċin, Nirringrazzjaw l-sponsors vera s-safuka. Sponsors il-ħintar. Tar. Grazzi tal-li ġejt u fimni, ma badnix ħafna miegħek tajjeb. Jena għal-approċ il-konta. Għazek, xorta ħatna ġemma paga. Le, ma ħadna pjaċir, kienet tajba, domla ħafna, xorta. Il-boss li maġġiex li mandu xjamel. Ibda, ringrazzja l-sponsors. Mela, l-ewwel Gordon Motor Center li tana il-post biex nirrikordjaw tal-podcast. Inkalli nirrikordjaw fuq xi bankina barra. Mhux hekk, eżatt. Fil-xita. Jew l-arb, nibdew minn hemm. Ħa nibdew minn fuq il-bankina. Sign word tas-sign cool tajjeb li dejjem taraw hemmhekk fil-podcast. Platter Affairs li battanna kważi, battanna. Eżatt. Jammejtin bil- Tindunaw li tajjeb. U issa red il-Mersejja l-aħħar ftit tajjeb. Żgur. Pero bżaqna naqa' fih biex kont taf tajjeb mal-podcast. Homemade Malta tal-coasters printed 3D, dowari il-bust jiġi
Fl-aħħar ħajjiġi, don't worry. Tajjeb. Xismu ġejdi xismu l-owner? Alex. Alex, kun naħsib. Ejja. ċadek għadek naħlu. Ejja. Alex, kiku għandek iż-żejżiet kien jiftakar. Design Factory uħsibna li għamlinna l-flokkijiet, il-hoodies, stickers, xamlin niktar. Insomma, maggijiet. Insomma, uħsibna Nick. U paċenzja bik, jew paċenzja bik. U għandi bżon nerġan kelmek, Nick. Nerġan għajdlek. 717 Barbershop. Daniel nselmu l-minaw. Daniel nselmu Cool l-minaw. guy. Tajjeb. Morru jgħatejri skate park tal-imsidem jiġi. Tal-imsid, ejja. Ftakart post. L-qatnija, l-qatnija. Imma l-lum ħaxsibna, Taqżik, għaw l il-ħara tal-imsida. Biex? Le, għax ma mux jasbu li għahad. Le, ednilom. Ijet naqra break, ħaqqu kol. Tajjeb. U klient għana u koll. Mela. Tajjeb, naf minnu. Taf minnu? Sellimlek. Għadu kem xtara CF Milan. Najdlek għandek jumejn biex tiġborhom il-dawn it-tnejn. Ma jihlisna Gordon. Molo. Jihlisna. Mux, isma, biex jiġborna xkorru diffiċli, pero bxar memx. Morru b'ġminja fit-rapport inkunu barra. Laqas bis senadda, ma kunx mal-fej, imma insomma. Bit-tixju. Daqseg biz. U lest. U l-comment fan, il-Sergio. Il-Sergio nsalmu l-minaw. Grazzi Sergio. Itina naqra xorbu. U nitċarġaw naqra wara ġurnata xogħol. Gordon, grazzi tal-li kont maħna. Thank you tal-li studentuni. Nisperaw li għadha niġu għaxxol. Pero jena u inti didru sejf. Redeemer ma nafx. Redeemer, you're fired. Grazzi u narawkom ġematej oħra ma personalità oħra. Ciao, ciao. Ciao.